L-uffiċjali tal-Pulizija li jgħoddu aktar minn 2000 ruħ se jingħataw żieda fil-paga u se jibdew jaħdmu ġimgħa ta' 40 siegħa xogħol flok 46 siegħa. Dan bis-saħħa tal-ewwel ftehim settorjali li se jkopri perjodu ta' 5 snin u se jelimina bosta anomaliji. Il-ftehim ġie siġillat fil-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali bejn is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru Kevin Mahoney mill-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar u r-rappreżentanti tal-Unions. Il-Kummissarju tal-Pulizija qal li dan il-ftehim se jsarraf fi żjed flus f'idejn il-membri tal-korp għax ser jogħlew fl-iskala. Li ċertu setturi tal-korp minħabba l-esiġenzi tas-servizz jista' jkun li jaħdmu iktar minn 40 siegħa, però kull siegħa li taħdem fuq l-40 siegħa ħadd titħallas. Bl-introduction tal-one scale up ħaj rifletti fil-pensjoni tiegħek. Ġifieri pulizija li jitlaq wara 25 sena, 30 sena servizz, xorta ħajibqa' jibbenefika minn dan il-ftehim. Dan il-ftehim sar wara li għall-ewwel darba kienu l-membri tal-Korp tal-Pulizija stess li vvotaw b'mod unanimu għalih wara li kienu nataw id-dritt li jissieħbu f'Union. Il-ftehim settorjali se jwassal ukoll għaż-żieda fil-benefiċċju li jieħdu l-uffiċjali tal-korp fosthom il-Police Force Allowance għall-Pulizija kollha u Disturbance Allowance għall-ispetturi u s-supretendenti. Il-President tal-Police Officers Union l-Ispettur Sandro Camilleri qal li dan il-ftehim se jwassal għal żidiet sostanzjali. Ovvjament kulħadd bil-gradi u differenti tiegħu. Fil-ħin li ħannaqsu fil-hourly rate li ħatitla' u anke l-overtime rate, l-allowances biżnajt jiena li kunt istabbli normali bħalissa jieħu 300 fis-sena. Se jitla' l-massimu ta' 1600 fis-sena li hemm qabża ġifieri b'xi 6 darbiet iktar. Il-President tal-Malta Police Association l-Ispettur Malcolm Bondin spjega kif permezz ta' dan il-ftehim il-kuntistabli, is-surġenti, il-maġġuri u l-ispetturi ser jitilgħu skala fil-ġerarkija tal-Gvern li se ssarraf fi żjed paga. L-anomalija li kellna fil-Korp tal-Pulizija fejn konna naħdmu 46 siegħa xogħol, ħaġa li l-Korp biss kien jaħdem hawn Malta, li ħassarraf f'hourly rates aħjar għall-membri tal-Korp tal-Pulizija viżavi l-paga li sa tirrifletti eżatt is-set li qed jaħdmu. Skala illi appart li ħanolew fl-iskala dinja pensjonabbli ġifier pratikament ġebla waħda għadna ġiexa safa li ħatiġi aġġustata wkoll il-pensjoni tal-membri tagħna għadha pjetata jitilqu mill-korp din ħadd tkun riflessa fil-pensjoni tagħhom. Iż-żidiet fl-allowances se jingħataw blura mill-ewwel ta' Jannar li għadda filwaqt li l-benefiċċji l-oħra se jidħlu fis-seħħ mit-tlieta. L-iffirmar tal-ftehim sar fil-preżenza tal-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia u s-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Cutajar. Il-Ministru ħabbar kif ser titwaqqaf it-taqsima tal-prosekuzzjoni fih dan il-korp biex ikunu professjonisti oħra li jmexxu l-każ tal-Pulizija fil-qorti. Dan bilan li jonqos il-pis tax-xogħol minn fuq l-ispetturi filwaqt li jkollhom aktar ħin jikkonċentraw fuq l-investigazzjonijiet. Il-Ministru fisser ukoll kif dan se jwassal biex l-ispetturi jkollhom iżjed ħin mal-familji tagħhom. Biex membri li joqgħodin fil-korp jew inkella jkunu għamlu 25 sena, jew inkella jkunu jibqgħu jagħtu servizz, ikollhom dik l-opportunità li jaħdmu mill-lat ta' prosekuzzjoni għaliex le jekk min-naħa tal-Avukat Ġenerali kollu wkoll numru sostanzjali ta' avukati li jistgħu jaħdmu flimkien ħalli insaħħu il-qasam tal-prosekuzzjoni ġewwa pajjiżna.